chorus and sing a chorus or two. It-toroq bdew jiżżejnu, il-ħwienet bdew jarmaw, id-djar bdew jimplew bl-ispirtu tal-festi. Danek kif il-festi tal-miliet issawma biss ftit ġimgħat il-bogħod. Miliet, isfortunatament jidher li għal sena oħra se jerġa' jkun iċċelebrat fl-isfond tal-pandemija. Iżda dan ma jfissirx li se jwaqqaf lin-nies milli jiltaqgħu mal-iżis tagħhom anke jekk dan se jsir daqsxejn differenti mis-snin passati. In-nies preparati għal dak kollu li jġib miegħu żmien il-miliet. Banqas minn xahar biex jasal il-miliet. In-nies bdew jippreparaw ejjew naraw. Tgħid bixxirja regali tal-miliet. Tistalja issa. Inħobb inħalli naqra l-aħħar jiena m'iniex waħda li naħseb. Le għadni baħsibx. Le għadni le. Le ta. Le għadni. U xi ngħidu dwar ix-xiri fi Black Friday. Black Friday ma jaffettwakx biex tixtri. Jaffettwa ta. Le ta ma taffettwanix. Jew mhux daqshekk. Tiva bdejt il-bieraħ wara x-xogħol u m'istax bien nistra na Black Friday kemm qed jaffettwa nies inkluż li jiena ġifieri. Il-bieraħ tlajt imma mhux xi ħaġa importanti kien. Ma jistax jonqos li mal-miliet ikun assoċjat id-dekorazzjonijiet kemm fit-toroq u anke fid-djar. Bħala dekorazzjonijiet bdejt iżejjen id-dar. Mela żejjenna żejjenna sew. Iva, żejjenna. Bħala dekorazzjonijiet fid-dar bdejt. Dam il-bambin bid-dwal. Eħe, eħe, bdejna xi ħaġa, mbagħad inkomplu ħabba tfal u n-neputijietu. Għadna ma bdejniex issa, sfortatament il-ħin qed jafas fuqna ġifieri kemm xogħol, kemm attivitajiet esterni. Ġifieri bħalissa naqa' diffiċli d-dekorazzjoni minn naħa tagħna. Dar bdejt kważi lesta. Le għadna ma bdejniex. Xi perjodu li tibda? Next week. Għal din is-sena kif beħsiebhom iqattgħu il-jum tal-miliet in-nies? Il-miliet għalija fil-fema tiegħi huwa event li kull hemm ġabra tal-familja, ġabra mal-ħbieb, mhux issa ċir-regali l-importanti hi l-qalb. Inqattgħuh mal-familja u il-miliet hekk sabiħ li tqattgħu għalija. Festa sabiħa. Tal-familja ngħidilek. Anti tfal, nkun ikoll ma' tfal. Għaqda, familja, ħbieb, tradizzjonijiet. L-iktar affarijiet importanti għat tradizzjoni Maltija, naħseb hekk ħanqatta l-miliet jiena. Nqattaħha mal-familja. Hija ħafna. Żmien li jġib il-ferħ u għaqda fil-familji. Kristin Mamo għal Net News.